Is-sistema edukattiva trid taħseb għal bżonnijiet ta' studenti li jbatu mill-kundizzjoni ta' disleksja. Dan hu dak li titlob soċjetà li toħż il-ġustizzja soċjali fejn kull tifel jew tifla tirnexxi. Sostna dan Clyde Pooley kellim tal-Oppożizzjoni dwar l-edukazzjoni meta indirizza konsultazzjoni pubblika dwar id-disleksja organizzata mill-Ewroparlamentari Francis Zamid Demek. Clyde Pooley qal li jirrikonoxxi li jisfida l-ġenituri, l-għalliema u learning support educators għaliex kull persuna li tbati mill-kundizzjoni ikollha diffikultajiet differenti. Dan ipoġġi aktar pressjoni fuq ir-riżorsi umani fi żmien meta inqas żgħażagħ qed jażlu l-professjoni tat-tagħlim. Clyde Pooley qal li l-Partit Nazzjonalista qed jisma' mill-esperti u mill-persuni li jiffaċċjaw din il-kundizzjoni bilan li jifforma proposti konkreti u kostruttivi. Minnaħa tiegħu l-Ewroparlamentari Francis Zamid Demek li fil-Parlament Ewropew flimkien ma' membri parlamentari oħra qed imexxi l-inizjattiva ta' Charter Ewropew għad-Disleksja għall istieden lil dawk kollha konċernati wara anke bosta laqat li ġa saru biex iċ-Charter jirrifletti wkoll viżjoni tal-stakeholders u l-professjonisti Maltin. Iċ-Charter imiss mal-qasam tal-edukazzjoni, is-saħħa, ix-xogħol, il-ġustizzja u t-teknoloġija. Lan ta' Charter u li jindirizza l-problemi ta' dyslexics fil-ħajja personali u professjonali tagħhom. Il-laqgħa kienet indirizzata wkoll minn Richard Broadbent mill-Istitut tad-Disleksja fir-Renju Unit u qal li mill-inqas 1% tal-persuni bid-disleksja ma jkunux iddjanjostikati u jkun hemm stigma u nuqqas ta' għarfien dwar id-disleksja. U żied jgħid li t-teknoloġija tista' tkun ta' benefiċċju kbir għal persuni bid-disleksja. Qal li ċ-Charter Ewropew għad-disleksja kien importanti sabiex is-sistema edukattiva ma tfalli lil ebda tifel jew tifla. Preżenti għall-laqgħa kien hemm ukoll rappreżentanti tal-Malta Dyslexia Association, il-European Dyslexia Association, professjonisti inkluż psikologi, occupational therapists, speċjalisti tad-disleksja, rappreżentanti tal-MATSEC, Inspire, rappreżentanti tal-Specific Learning Difficulties u rappreżentanti mill-Ministeru tal-Edukazzjoni, kif ukoll akkademiċi u rappreżentanti tal-Unit tad-Diżabilità ġewwa l-Università ta' Malta.